Il-gazzetti tal-ħadd innutaw l-attakk tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fuq l-Speaker tal-Parlament Dr. Angelo Farrugia b'kittieb oħra ħatem Beppe Fenekadami, Kevin Kassar u s-sieħba ta' Simon Busuttil, Kristina Ketkuti jattakkaw lill-istess Speaker. L-eks Ministru Nazzjonalista l-Perit Michael Falzon innota kif fuq il-kwistjoni tal-Speaker il-Partit Nazzjonalista ma tilifx l-opportunità li jibgħat messaġġi konfliġġenti u jappoġġja protesta tal-Aqda Repubblika li talbet għar-reżenja tal-Speaker anke jekk fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni għad attent li ma jitlobx vot ta' sfiduċja fl-Speaker. Falzon zid jikteb li d-drammatiċità żejda referenza għal dak li għamlet l-Oppożizzjoni ta' Bernard Grech ma tgħinx. Michael Falzon zid ifakkar f'dak li qal l-Speaker li s-saltna ta' dritt tot tal-kulħadd. Dan b'reazzjoni għall-aġir tal-Oppożizzjoni li ma ġobiex kif iddeċida l-Speaker. Fil-fatt meta din il-ġimgħa ħareġ mill-Parlament wara diskussjoni ta' mozzjoni b'attakk fuq l-Speaker, Bernard Grech ħareġ jeddet bħal wieħed li jekk ma jsirx kif jgħidu iħassar. L-Speaker ikollu jirriżenja jekk u nibdew nitolbu talba anke biex jirriżenja jekk huwa jibqa' bl-imġiba tiegħu anke kull ruling li jagħti imur dejjem biex jiffavorixxi lill-Gvern tal-ġurnata. Fuq il-Gazzetta Torċa wkoll kien hemm referenza għall-aġir tal-Oppożizzjoni fil-konfront tal-Speaker bil-Gazzetta tirrimarka li l-Gvern ma jaqbilx mat-tibdil propost mill-Oppożizzjoni dwar il-kompożizzjoni tal-Kumitat Permanenti dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Dan jekk kif dan il-Kumitat qiegħed juri bil-fatti kemm tassew qiegħed jaħdem fejn saħansitra adotta rapport tal-Kummissarju tal-Istandards George Hisler fil-konfront ta' deputat. Il-Gvern qed ifakkar ukoll il-liġi li tirregola l-Kumitat Permanenti dwar l-istandards fil-ħajja pubblika kienet saret biqbil mal-Oppożizzjoni. Saħansitra, f'seduta parlamentari 2 filgħaxija, il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif l-Speaker saħansitra mexa fuq liġi li vvotat fuq għall-Oppożizzjoni meta ġiet biex tkun adottata l-prassi tal-Kumitat għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Jekk inti Onorevoli Karola Aquilina, int kont membru parlamentari li vvotajt li waħda mill-pieni mis-sanzjonijiet li hemm flat dwar il-ħarsin tal-istandards hija it-twiddiba wiċċ-ċanfira. Mela allura inti ma tistax issa tiġi qudiem dil-Kamra u tgħid jien se nisfiduċja lill-Speaker għax applika l-liġi li vvotajt għaliha inti stess. Intant fuq l-Independent il-kandidat nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil Kevin Kassar kiteb artiklu kontra l-Speaker Angelo Farrugia. Kassar infexxiejt li l-Speaker ma qalx il-verità meta kien mistoqsi fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u skontu waqqaf lil Carola Collina, id-deputat nazzjonalista u hu l-President tal-Aqda Repubblika milli jsaqsi mistoqsijiet fil-Parlament. Imbagħad fuq it-Times is-sieħba tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil infexxet fi kliem dispreġettiv fil-konfront tal-Speaker. Fil-waqt li Kristina Ketkuti derela li l-Speaker huwa patetiku u l-aktar redikoli fost l-Speakers kollha li kellu l-Parlament Malti fl-istorja, hija qalet ukoll li Dr. Angelo Farrugia għandu l-ar elementi tal-karattru Malti. Lejn tmiem l-artiklu s-sieħba ta' Busuttil qalet li Angelo Farrugia m'għandux jibqa' Speaker biex komplit mal-attakki ta' Bernard Grech kontra min jippresjedi seduti tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.